Żona ta' 25,000 metru kwadru fil-lokal ta' Ħalaxa qed tieħu xejra ġdida bħala spazju miftuħ li jlaqqa lin-natura mar-rikreazzjoni fi żjed ġid għaċ-ċittadini ta' kull età. B'investiment ta' kważi €1,000,000, dan il-proġett mill-entità Project Green mhux biss qed jiffoka fuq is-sbuħija tal-post iżda fuq kif spazju naturali jista' jintuża b'mod intelligenti u sostenibbli. Il-viżjoniji li jinżamm il-karattru naturali tas-sit filwaqt li jiżdiedu faċilitajiet moderni li jservu lil pubbliku kollu, mit-tfal żgħar sa anzjani u anke persuni b'diżabilità. Waqt żjara fuq is-sit fejn għaddejjin ix-xogħlijiet, il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli spjegat kif dan il-proġett jagħmel parti minn strateġija usa biex jinħolqu diversi spazji miftuħa madwar il-pajjiż, filwaqt li saħqet fuq l-importanza li kull proġett joffri esperjenza differenti lill-pubbliku. L-idea tagħna hekk li kemm jista' jkun inżommu l-aspett naturali u noħolqu wkoll faċilitajiet biex il-familji jkunu jistgħu jgħaddu il-ħin hawnhekk. Għaliex f'kull proġett qegħdin naraw li jindaħlu aspetti differenti ħalli ikonna portafol kemm jista' jkun divers ta' proġetti mal-pajjiż kollu. Il-proġett qed jiġi ffinanzjat permezz ta' fondi Ewropej. Fatt li skont il-Ministru responsabbli minn dan id-Dekasteru Stefan Zinżo Zoppardi juri kif dawn qed jiġu investiti b'mod strateġiku biex jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Huwa parti minn kullana ta' proġetti li l-kol flimkien se ninvestu madwar €14,000,000 mill-fondi tal-Unjoni Ewropea. Dan huwa pass ieħor biex ikollna aktar spazji miftuħa biex jitgawdew minn kulħadd. Ix-xogħlijiet fuq is-sit jinkludu livellar tal-art u l-ħolqien ta' passaġġi apposta għal mixji u r-roti, kif ukoll il-bini ta' ħitan ta' sejjieħ, ċnut u gradi biex tiżdied is-sigurtà. Hawn se jitħawlu aktar minn 100 siġra ġdida, filwaqt li dawk eżistenti qed jiġu protetti tul il-perjodu kollu tal-proġett. Element importanti ieħor hu l-ġestjoni tal-ilma, b'ġibjun taħt l-art għat-tisqija. Il-post se jkun mammar ukoll bankijiet u mwejjed tal-piknik, inklużi dawk aċċessibbli u adattati għat-tfal, stands ar-roti, elementi tal-logħob bbażati fuq in-natura, dawl li jaħdem l-enerġija solari u sistema ta' CCTV.